Il-kor Malti St. Paul Choral Society ser jerġa' jieħu l-mużika Maltija barra minn xtutna din id-darba fl-Awstrija. Dan wara s-suċċess li kellu l-kor f'Londra sentejn ilu meta dakinhar kanta fil-Katedrali ta' San Pawl u ta' Westminster. Taħt it-tmexxija ta' Dr. Hugo Juice Muscat, 46 korris se jkantaw kemm a cappella kif ukoll akkumpanjati mill-organi fi knejjes prinċipali fi Vienna, Melk, Salzburg u Innsbruck. L-għażla mużikali mir-repertorju vast tal-kor se tkopri mużika mill-perjodu tas-seklu 16 sa żminijietna b'taħlita ta' lingwi bħal-Latin, l-Ingliż u r-Russu. Ma jonqox li jiġu interpretati kompożizzjonijiet Maltin ta' Benino Zerafa, Francesco Azzopardi, Luigi Grech, Carmelo Xeri u Hugo Juice Muscat. Iżda sabiex kor jilħaq dan il-livell ta' professjonalità hemm bżonn ta' ammont kbir ta' studju u prattika. Jinvolvi ħafna prattika kemm bħala korista individwali f'kol fi rehearsals. Bħalissa fil-fatt kif qed tisma' qed jirrehearsja l-kor qed nippreparaw in partikolari għal ġita li se jkollna fl-Awstrija li sajlna xhur nippreparaw għaliha. Għandna se nkantaw f'postijiet importanti bħal St. Stephen's Cathedral fi Vienna. Allura ħadna ħafna attenzjoni biex nitalmu biċċiet li huma importanti bħala mir-repertorju sakru. Is-St. Paul Choral Society twaqqaf fl-1998. Il-kor huwa magħmul minn korristi ta' nazzjonalità differenti betajiet ivarjaw b'membri b'ħafna esperjenza u żgħażagħ b'entużjażmu kbir.